F'Ġagbu kapitlu 4, vers 17, l-aħħar vers mill-kapitlu li rajna hekk. Għalhekk min jaf x'inhu t-tajjeb li jmissu jagħmel u ma jagħmlux jagħmel dnub. Is-suġġett tal-lum huwa id-dnubiet ta' ommissjoni. Sa dan il-vers li għadna kemm rajna huwa wieħed mill-aktar frus, sfidanti fil-Bibja kollha fuq in-natura ta' dnub. Fil-fatt, nistgħu ngħidu illi l-epistola kollha ta' Ġagbu għandha messaġġ ewlieni, sfidanti u qawwi. Ġagbu bħal profeti tal-antik jerfa' leħnu u fisem Alla jiddikjara azzjoni mhux paroli. Uru l-fidi tagħkom mhux bit-paċ-piċ u b'ħafna affarijiet oħrajn, però bil-ħajja tajba li tgħixu, bl-emil tajjeb. Għax dan biss dan huwa t-test u l-prova li l-fidi li intkom tipprofessaw hi waħda vera, hi waħda ġenwina u mhux falsa, ħajja tajba. Għalkemm l-epistola hija miktuba fi spiritu ta' mħabba, fil-fatt ninsibu t-terminu ħuti jew eżis ħuti jew ħuti maħbubin użat aktar minn 15-il darba. Però madankollu Ġagbu ma joqgħodx lura milli jitkellem b'awtorità. U f'din l-epistola fija 108 vrus insibu aktar minn 50 verb fl-imperattiv. Xiġifieri f'din l-epistola nsibu aktar minn 50 kmand, ordni. Ġifieri ħafna. Għaliex Ġagbu ma jissuġġerix, ma jagħtix pariri. Ġagbu ma jippreżentax options u jgħidin nara ħan indikalkom it-triq, għażluha jekk tridu, hija xi ħaġa tajba għażluha, Ġagbu jordna. Ġagbu jordna. Daqqa jordna tagħmlux hekk u daqqa jordna hekk għamlu. Sa f'dan il-vers għandna prinċipju importanti. Tidneb meta ma tagħmilx it-tajjeb li taf li jmissek tagħmel. Il-mument li dal-prinċipju nifhmuh sew, il-mument li naċċettawh fil-fond ta' qalbna u aktar importanti minn hekk. Il-mument li dal-prinċipju jibda jirregolanna il-kondotta ta' ħajjitna, il-ħajja ta' kuljum, niggarantilkom li nagħmlu qabża ta' kwalità fl-esperjenza kristjana tagħna. Navvanzaw il-qudiem fil-maturità spiritwali. Il-mument li dal-prinċipju nifhmuh, nilqawh u aktar importanti npoġġuh fil-prattika. X'inhuma eżattament daw id-dnubiet ta' ommissjoni, għax qed nifhmu eżattament meta ngħidu dnub ta' ommissjoni. Ikonna nammettu b'dispjaċir illi kol kemm aħna nidimbu. Xi darba jew oħra, xi ftit jew wisq, bil-kliem, bix-xewqat, bl-emil u forsi anka bil-ħsieb. Issa dnubiet kollha nistgħu npoġġuhom f'żewġ kategoriji. Nistgħu npoġġuhom f'kategorija li ngħidulhom dnubiet ta' kummissjoni u kategorija oħra li ngħidulhom dnubiet ta' ommissjoni. Id-dnubiet ta' kummissjoni huwa meta inti tagħmel il-ħażen li taf li mhux suppost tagħmel. Id-dnubiet ta' ommissjoni huma meta inti ma tagħmilx it-tajjeb li taf li suppost tagħmel. Fid-dnub tal-kummissjoni Alla jgħidlek tagħmilx hekk u int tgħidlu hekk irid nagħmel. Fid-dnub tal-ommissjoni Alla jgħidlek għamel hekk u int tgħidlu ma rridx nagħmel hekk. Allura ġeneralment fid-dnub tal-kummissjoni inti tkun attiv, fid-dnub tal-ommissjoni inti tkun passiv. Fuq qed tagħmel ħażin fl ma tagħmilx it-tajjeb. Interessanti kif il-parti kbira tal-Kristjani aktar għandhom ħabta illi jitraskuraw dmirijietom. Iktar issibhom li ma jagħmlux dak it-tajjeb li jafu li suppost jagħmel milli dak il-ħażin illi jafu li mhux suppost jagħmluh. Normalment hekk. Fil-fatt, fil-ħajja Kristjana wieħed jinnota li d-dnubiet ta' ommissjoni huma aktar spissi u wisq aktar numerużi mid-dnubiet ta' kummissjoni, din xi ħaġa li nnotawha fostna. U nnotaw, pereżempju, meta aħna nitkellmu fuq id-dnub,
bejnietna semmu dnubiet meta aħna nitolbu maħfra u ngħidu lil mulej aħfrinna dnubietna. Ġeneralment xiġina f'moħħna. Mhux dawk l-affarijiet żiena, li nkunu għamilna, l-affarijiet ħżiena li nafu li mhux suppost nagħmlu ma minna normalment dnub equals għal ħafna minna din. Ħażin. Rari jiġuna f'moħħna dawk l-affarijiet tajbin li aħna fid-dover li nagħmlu imma minnihomx. U l-parti kbira minna, l-parti kbira tal-Kristjani faċilment jindunaw u jirrikonoxxu l-serq, il-gideb, l-adulteru, l-immoralità sessuali u ħwejjeġ oħra simili huma dnub. Faċli anke żgħar, jgħidulek dan huwa dnub ta' kummissjoni. Però kemm aħna konxi ta' dnubiet ta' ommissjoni. Il-ħażen li aħna kmandati nagħmlu nafu x'inhu. Jekk insejħ xi ħadd minnkom ngħidilkom ismi tal-awwaw. U semmu li għamlu lista ta' xar affarijiet dnubiet ta' kummissjoni. Faċli. Imma kemm huwa aktar diffiċli u rari li nkunu konxi u nafu id-dnubiet ta' ommissjoni x'inhuma. Mela x'inhuwa dat tajjeb li aħna obbligati nagħmlu. Ħalli nagħtikom lista ta' dan it-tajjeb li hu mitlub minna. Tkejlu magħha, mhix ħa nagħmlu lista biex tajna lista u araw intom x'tobdu. Dawn l-affarijiet li ħad isemgħu u ħanibda billi nsemmilkom lista mill-epistola ta' Ġakbu. Affarijiet li aħna mitlubin illi nobdu. Again, x'aħna ordnati nagħmlu. Dawn mhumiex pariri. Mill-epistola biss ta' Ġakbu semgħuhom waħda waħda. Isuh bħala ferħ mill-akbar meta tintaqgħu ma' kull xorta ta' tiġrib. Itolbu għall-erf li teħtieġu u jitolbu bil-fidi. Kunu ħfief biex tisemgħu, tqal biex titkellmu u tqal biex tinkorlaw. Kunu għammiela tal-kelma u mhux biss semmija, kelma li tisemgħu poġġuha fil-prattika. Rażnu lsinkom. Żuru u ħodu ħsieb l-orfni u r-romol fil-inkwiet tagħhom. Żommu lilkom infuskom safin mid-dinja. Imxu ma' kulħadd bl-istess mod mingħajr preferenzi jew favoritiżmu. Issottumettu ruħkom għal Alla u miljaw ruħkom qudiemu. Irreżistu lix-xitan, ifqulu. Ersqu lejn Alla, natfu jdejkom, saffu qalbkom. Meta tippjanaw, irrikonoxxu li Alla timexxi kollox u konsultaw miegħu, għajdu jekk Alla jrid. Kunu paċenzjużi, stabru u qawwu qalbkom. Fis-sofferenza dbatija itolbu. Fil-ferħ għannu n-nied ta' tifħir. Fil-mart sejħu lill-presbiteri tal-Knisja biex jitolbu fuqkom u ħudu l-kura u l-mediċina adatta. Stqarru dnubietkom l-xulxin. Itolbu għal xulxin. Too much, ma nafx ħadd jgħid, ta' nifsek, ħanajdilkom, mhux too much dan għadu too little. Too little. Isemgħu, biftit sabar aktar, imma b'ħafna aktar attenzjoni, għaliex ħantikom iktar. Importanti li nsemmuhom dawna, importanti li tissemgħu x'inhu mistenni minnkom, daqs kemm huwa importanti li jintkom tkunu tafu, x'miskom x'tagħmlu. All right? Dan ħajservi dil-lista wkoll ma' dil-lista li għadna kemm għamilna. Jew biex ifakkarna x'inhu mitlub minna, għax aħna l-kol kemm aħna ninsewhom dawn l-affarijiet. Jew għal xi wħud minna biex jallimna affarijiet li forsi qatt aħna ma realizzajna u ma tallimna li dan hu mitlub minna. Okay? Mela, aħna kmandati biex inħobbu l-Alla tagħna, qalbna kollha, bruħna kollha u bis-saħħa tagħna kollha. Infittxu l-ewwel is-saltna tal-Alla u l-ħaq tiegħu. Naħsbu fuq il-ħwejjeġ ta' fuq, mhux fuq il-ħwejjeġ tal-art. Imisna, inħobbu lill-proxmu tagħna bħalna nfusna. Inħobbu lil xulxin kif ħabna Ġesu, f'ħabnu. Inħobbu l-dewwa tagħna. Nagħmlu l-ġid lil dawk li joboduna. Imbirku lil dawk li jisħtuna u nitolbu għal dawk li jisabilħuna.
Imisna nġibu ruħna ma' ħaddieħor bl-istess mod li rriduhom iġibu ruħhom magħna. Nuru ħniena bħalma missierna juri ħniena u naħfru mill-qalb, naħfru għal 77 darba. Imisna nisru u nitolbu dejjem u ma nintelqux u nitolbu għall-oħrajn. U għejja xi ħadd qalli iġvinti qed tgħid illi jekk jien ma nitlobx l-aħwa li tneb, mhux jien qed ngħid. Daw kollha mill-iskrittura qed nieħduhom, isemgħu xi Samwel. Fl-ewwel Samwel 12-23 fuq di tat-talb ħafna jitfixklu. Samwel qal hekk, u jien barra minni Alla ħares jgħid. Li nidneb kontra l-mulej, x'ħajgħid? Għax immur man-nisa, għax nixrob u niskelle. Barra minni li nidneb kontra l-mulej billi ma nibqax nitlob għalikom. Nidneb kontra l-mulej jekk ma nitlobx għalikom. Ħankomplu. Aħna obbligati li nemnu u meta nemnu l-Evanġelu nagħmlu stqarrija tal-fidi tagħna billi nitamlu. Aħna obbligati illi nfakkru l-mewt u l-qawmien ta' sidna fl-ikla kif nagħmlu. Nattendu laqgħat tal-Knisja u ma nfallux billi nxirku mal-aħwa, ninkoraġġixxu wieħed lill-ieħor. Inkunu ġebel ħaj fil-binja fit-Tempju t'Alla, membri ħajjin mhux mejtin tal-ġisem ta' Kristu. Dan. Nipprattikaw l-ospitalità. Nifirħu ma' dawk li jifirħu u nibku ma' dawk li jibku. Imisna ngħixu f'armonija, fis-sliem ma' kulħadd. Inkunu għaddejja, impenjati fis-servizz wieħed lejn ieħor u naħslu saqaj xulxin, inservu lil xulxin. Il-kol mandati biex nilħu l-mitlufin bl-aħbarijiet tajba tal-Evanġelu ta' Kristu u nkunu dawl u melħ għal dinja bl-emejjel tajba tagħna. Għandna ordni speċifiċi u ċari bħala ġuventur u tfajliet, irġiel u nisa miż-żewġin, ġenituri, tfal, impjegati u malmin. Bħala ċittadini aħna obbligati nitolbu għal mexxejja ta' pajjiżna li nagħtu l-ċesri dak li hu ta' ċesri, nobdu l-liġi u nħallsu t-taxxi. Aħna ordnati biex bħala disċipli u soldati ta' Kristu nitqabdu t-taqbida tajba, niġru t-tiġrija, inżommu l-fidi, nigwerraw kontra l-ġisem, id-dinja u l-spiriti ħżiena, naqbdu nilbsu l-armatura sħiħa t'Alla, nirbħu l-ħażin bit-tajjeb. Aħna kmandati li dejjem navvanzaw il-qudiem spiritwalment u nimmaturaw u nikbru fil-grazzja u fl-arfa ta' Sidna u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Li nassu kontra l-profeti folots u noqogħdu attenti kontra t-talim għarriqi u nistennew tama u antiċipazzjoni tinimiġja ta' Kristu. X'lista dik u nista' ngħidilkom illi din mhijiex lista sħiħa. Jitwal, id-doveri tagħna jekk aħna ħanġorru dan l-isem ta' Kristjani huma aktar minn dawn. U forsi xi wħud qed tismgħu l-ewwel darba u ċert li ħafna minnkom daw ġa smajtuhom u forsi kull waħda li smajtu tajdu danna fuq. Danna fuq. Imma l-mistoqsija hija kemm qegħdin tobduh. U kemm intom konxi, iktar importanti minn hekk, illi meta mintkomx tobduh qegħdin tagħmlu dnub. Għaliex min jaf x'inhu t-tajjeb li missu jagħmel u ma jagħmlux jagħmel dnub. Jagħmel dnub mhux sempliċiment jonqos. Ankom tkunu tafu illi l-kelma fl-oriġinal, anzi l-verb fl-oriġinal użat huma ħamartanow. Jiġifieri tidneb. Hemm kelma oħra, btajjow li tfisser tonqos. U ġabbu anke f'din l-epistola juża darbtejn, li mhix l-istess kelma. Ġieli dil-kelma btajjow tintuża wkoll figurattivament għal dnub. Ġieli tintuża, però il-kelma mhix dik. Il-kelma hi ħamartanow. Allura tfisser tidneb. Użata mhux bla doġġ, użata biex ħadd minna ma jifhem xi ħaġa oħra. Okay? Biex ħadd minna ma jifhem xi ħaġa inqas mid-dnub. L-aħwa, neħħu
minn moħħkom darba l dejjem din l-idea żbaljata illi qegħdin biss tonqsu u mhux tidimbu meta ma tagħmlux dak li Alla jikmandakom tagħmlu. L-għadu ta' ruħna Satana f'di jagħmel ħerba. F'din qisu jdaħħal l-ispjuni tiegħu fejn aħna qas biss nagħtu kasom u jagħmlu ħerba. Għaliex jikkonvinċuna dwar dir-realtà b'mod ħażin. B'dil gidba jikkonvinċuna li meta aħna ma nobdux hija biss nuqqas. U allura inti tajt inqas sa jekk ma għamilx waħda minn daw id-doveri, għamilt żball forsi, mhux neċessarjament nibt. U allura x'jiġrilek int? Allura inti ħadibet ir-raġuna hekk, lanqas biss forsi żbaljajt imma ma tnibx. Allura m'għandix għalfejn nindem, mhux hekk jew lex aħna nindmu we repent mid-dnub. Dik jiddispjaċini biżżejjed għax nuqqas. U r-riżultat ta' fuq ikun? Ir-riżultat ikun li m'intix ħaditlob maħfra u wis inqas ħatara l-bżonn urġenti li tibdel dan l-aġir din l-inġiba tiegħek. Tibqa' tgħix fid-dnub. Mobbi biskos dnubiet moħbija u mhux maħfura, mhux dnubiet ta' kummissjoni, dnubiet ta' ommissjoni, però dnubiet xorta waħda. Infakkarkom illi fl-ewwel epistola ta' Ġwanni, kapitlu 3 vers 4 naqraw li dnub huwa l-illegalità. Il-ksur tal-liġi. Definition sempliċi. Jiġifieri qed ngħidu l-dnub huwa diżubbidjenza. U d-diżubbidjenza hija allura dnub. Alla ma jagħmilx differenza. Okay? Ifhmuha tajjeb di. Alla ma jagħmilx differenza. Jekk int ma bdejtx għax għamilt il-ħażin, jew għax int ma bdejtx għax ma għamilx it-tajjeb. Il-fatt jibqa' li ma bdejtx dak li Alla kmandat. U dan hu dnub. U dnub u mhux sempliċiment nuqqas. Ejja ma ninsewx ukoll illi tnejn mill-10 kmandamenti li aħna nafuhom bl-amment jitolbu minna li nagħmlu t-tajjeb. Mhux hekk? Ħares jum il-ħadd tuqazzu u weġġa' il-missierek u l-ommek. U jekk niksruhom ma nobduhomx, dnub nagħmlu, mhux nonsu, dnub ta' ommissjoni. Mela, dnubit ta' ommissjoni, meta int ma tagħmilx dak li taf li inti missek tagħmel, mhuwiex sempliċement nuqqas. Imma huwa dnub. Dnub daqskemm hu dnub id-dnub tal-kummissjoni. Ma la dnubiet ta' ommissjoni huma dnubiet daqs id-dnubiet ta' kummissjoni. Mela allura min jidneb għax ma jagħmilx it-tajjeb li missu jagħmel, ibati l-istess konsegwenzi bħal min jidneb għax jagħmel ħażin. Hija raġunata. Il-Puritan Thomas Brooks jgħid hekk. Bħalma dnubiet ta' kummissjoni jinfdu r-ruħ, they stab the soul, hekk id-dnubiet ta' ommissjoni joqtlu r-ruħ bil-ġuħ, they starve the soul. Il-las ta' dnub u l-mewt. Kif tiġi, ma tagħmilx differenza. Id-dnubiet mela ta' ommissjoni xorta waħda jaħamġuna, xorta waħda kidduna, xorta waħda jaħkmuna, xorta waħda jtelfunna il-komunjoni tal-Alla u x-xirka ħelwa li konna malla, xorta waħda jinniktu l-Ispiritu Santu fina u jġaluh jirtira l-influenza tiegħu fil-ħajja tagħna, xorta waħda. Id-dnubiet ta' ommissjoni jiffaqsu u jimmultiplikaw fid-dnubiet ta' ommissjoni oħra. Anzi, id-dnubiet ta' ommissjoni għandhom ħabta jfaqsu fid-dnubiet ta' kummissjoni. Eżempju, ma tiġix għall-laqa, toqgħod id-dar u tispiċċa tagħmel xi ħaġa għax ma m'għamilx ħaġa li forsi huwa dnub ta' kummissjoni. Stampa ħelwa nsibuha fi ktieb tal-Proverbi dwar dan li qed ngħidu li meta int ma tagħmilx it-tajjeb, ħafna drabi dan iwasslek biex tesperjenza u tagħmel ħażin. Isemgħu x'hawn miktub fi Proverbi 24, vers 30. Għaddejt, ħdejn l-għalqa ta' wieħed għażżien u ħdejn il-qasam ta' dwili ta' raġel bladen. U wara kiber fija wkoll ix-xewk u l-ħorriqa tiegħu u l-ħaj tal-ġebel iġġarraf. Imbagħad ħarist u qatt nitħasseb
U minn dak li rajt, sfali talim. Laqal, meta naraw u naħsbu x'tallem. Ftit tonos, ftit torqod, ftit idejk marbuta biex tistrieħ, u x'jiġri xejn. Imbagħad il-faqar tiegħek jiġi fuqek bħal ħalliel u l-bżonn tiegħek bħal wieħed armat. Kun passiv u tagħmilx it-tajjeb u malajr tibda ma ddumx issir attiv u tibda tagħmel il-ħażin. Mela, id-nubit ta' ommissjoni wkoll ħaqhom l-istess kastik bħal nubit ta' kummissjoni. Dina ħafna wkoll misibu diffiċli biex jaċċettawhom. Jiġifieri it-tajjeb li ma tagħmilx ħaqqu l-kastik daqs il-ħażen li tagħmel. Xi wħud veru għax huma neqsin mit-tarif skritturali, b'naqqas taġib forsi anke ribelljoni jgħidulek possibbli di ma niżżilix. L-istess kastik għax ma għamilx it-tajjeb ħan jieħdu l-istess bħala kieku għamilt il-ħażin. Minu kuntent bit-tjubija tiegħu nnifsu u gburi għax iħossu tajjeb biżżejjed jew għax ma jħossux daqshekk ħażin. Għaliex mhux qed jagħmel dawk id-nubiet ta' kummissjoni jew mhux qed jagħmilhom spiss, ma tantx ħajnżillu tajjeb dal-kliem. It-tali verità wkoll ħaddarras il dawk li huma komdi kif huma. Kemm nies jiġu ġimgħa wara ġimgħa kuntenti. Qegħdin hemm komdi mhux daqshekk żiena, medjokri. Il-lażżien, il-dak li qed jagħmel kompromess mad-dinja. Mhux ħajogħġbu dal-kliem. Ċertament lill-antinomjani, dawk l-evanġeliċi bħalna illi biskuża li mhumiex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja jgħixu ħajja traskurata u bla doċċ, ċertament ħajiskomodhom u żgur ħajrispondu u jirribattu qed tippridka l-liġi. Qed tippridka u trid ixxekklilna l-libertà. U ja ħasra qatt ma qraw l-ewwel Pietru 2 vers 16 jew Galatin 5 vers 13 u għadhom ma femux li l-libertà li Kristu akkwistanna. Il-libertà li tagħna mhix libertà biex nibqgħu fid-dnub, imma l-libertà biex nobdu l-liġi u biex ngħixu ħajja tajba. Però intom li qegħdin hawnhekk nittama li ma tġibux ruħkom ma tirrispondux b'dan il-mod. Titqarqux ħuti l-kelma t'Alla fuq dan titkellem mod ċarismu. ċar, ma nistgħux naħarbu minnha, it-tajjeb li ma tagħmilx ħaqqu l-kastig daqs il-ħażin li tagħmel. Issemgħu xajt il-mulej f'dawn iż-żewġ siltiet. Interessanti għax it-tnejn jitkellmu fuq il-ġudizzju, fuq il-jum tal-ħaq, l-aħħar ġudizzju. Mattew 7 ħanaqra tliet vrus minn vers 21. Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, imma dak li jagħmel dirida ta' missieri ju fis-sema. Ħafna jgħidu li f'dak il-jum mulej ma ħabbarniex f'ismek u f'ismek keċċejna x'jaten u f'ismek għamilna ħafna ġubijiet. U mbagħad nistqarrilhom jien qatt ma kont nafkom. Bedu minni intom li tagħmlu il-ħażen. F'Mattew 25 naqraw silta li wkoll titkellem dwar jum il-ġudizzju. Vers 41 jgħidilnek ta' fuqha in-naċ, il-mos, Ġesu jifred in-naċ mill-mos. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk li jkunu fuq ix-xelluk morru minn fejn hija misħutin fin-nar ta' dejjem imħejji għax-xitan u l-anġli tiegħu. Għaliex kelli l-ġuħ u ma tajtunix niekol. Kelli l-aċċ u ma tajtunix nixrob. Barrani kont u ma lqajtunix. Arwien u ma libbistunix. Marit u fil-ħabs u ma żortunix. Imbagħad iwiġbuh dawk ukoll jgħidulu mulej, meta rajnik bil-ġuħ, jew bil-aċċ, jew barran, jew arwien, jew marit, jew fil-ħabs, waqafniex miegħek. Imbagħad iwieġeb u jgħidilhom, tassew ngħidilkom, kull meta ma għamiltux dan ma l-iżgħar minn fost dawn ma għamiltuhx miegħi. U dawn imorru fil-kastik ta' dejjem. Iżda nissewwa fil-ħajja eterna. Fl-ewwel passaġġ, dbedi minni intom li tagħmlu l-ħażen. Kastik għadnu bit ta' kummissjoni. Mhux hekk jew le, dbedu intom li tagħmlu l-ħażen. Fit-tieni passaġġ, morru minn qudiemi intom li ma tagħmlux it-tajjeb. L-istess kastik għadnu bit ta' kummissjoni.
Fluqa 12 ukoll naqraw. Is-sit li kien qabbat lill-servi tiegħu biex jieħdu l-ħsieb l-affarijiet u ġie lura, naqraw hekk ara. Għax wieħed mill-qaddejja ma tantx kien qaddej tajjeb. Lil dak il-qaddej li jsawwat lis-sefturi jiekol jixrob u jisker. Jiġifieri jagħmel il-ħażen. X'jagħmillu sidu? L-Iskrittura tgħidilna jaqsmu bċejjeġ u jixtu mal-infidili. All right? Lil dak il-qaddej li vera għamel ħażen, sawwat eċċetera. U lil dak il-qaddej tgħidilna l-kelma li kien jaf il-fema ta' sidu u ma jkunx ipprepara lilu nnifsu lanqas għamel skont ir-rida tiegħu ma minx it-tajjeb, x'jagħmillu? Jisawtu b'ħafna daqqiet. Jew jiflaġellah il-kelma severament. L-istess it-tnejn ikkastigati. Ugwalment kemm dak li jagħmel ħażin u kemm dak li m'għamilx it-tajjeb. Parabola tat-talenti ta' fuqha kollha. Lill-aħħar wieħed, dak li taħt talent wieħed, isemgħu. X'jgħidlu. Imbagħad resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal, ja sid, jien naf, araw, jien naf li jintraġel imqid taħsad fejn ma żrajtx u tiġma fejn ma xerritx u jien bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art, araw, għandek dak li hu tiegħek. U jieġeb sidu qallu, ja għaddej ħażin u għażin, kont taf x'inhu t-tajjeb li jien naħsad, kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx, int kellek mela tmur u tpoġġi flusi mal-bankiera. Imbagħad mal-miġja tiegħi jien kont nieħu blimax dak li hu tiegħi. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu 10 talenti. Għax lil kull min għandu jingħatalu u jkollu bl-irfus, imma minn dak li m'għandux jittieħed dak li għandu. U wixtu l-qaddej li ma jiswix fid-dlamijiet ta' barra. Ikun hemm biki u teżżiż ta' snin. Ja qaddej ħażin u għażin, jew għax ħażin għax għażin. U l-kastik kien xorta m'għamel xejn. Ixtuh il-barra. Issa nispera ma jkunx hawn xi ħadd li jgħid imma l-mulej sever wisq. Sever wisq għaliex ikkastiga d-nubiet ta' ommissjoni bħalma jikkastiga id-nubiet ta' kommissjoni, però forsi mhux anke aħna hekk nagħmlu. Qisu għall-mument, mhux anke aħna. Immaġinaw kientkom għandkom l-impjegati. Sew. Ibqgħu ċerti li tkeċċu mill-ewwel xi ħadd jekk jisiraqkom, jekk dajjeb bħal daqba titik, jekk dak issirlek il-ħanut, x'tagħmillu? Mhux tkeċċih. Ma taħsbux li kieku inti mgħallem xorta tkeċċ il dak li kull ma tgħidlu biex jagħmel, mibqa' ma jagħmlux, jinjorak. Min naf, vera jew le. Mhux l-istess kastik ħaddih tkeċċih, tgħidlu għamelek, kull ma tgħidlu da ma jagħmlux. Tkeċċih xorta waħda. Bejnietna hekk aħna. Jew ħudu soldat fi gwerra. M'hemmx għalfejn dan jispara fuq il-ġeneral tiegħu jew joqtol isħabu biex jitellaħ qorti marzjali. Jitellaw, m'hemmx għalfejn jagħmel hekk. Jitellawh ukoll u jkundannaw. Jekk waqt il-battalja da x'jagħmel? Jintefek u jieħu nasa. Ħajerħu ilu lix-xahar u żgur li le. Dak hija hemm id-dover tiegħu li jġieled. Vera jew le? L-istess kastik. Ġifieri ma ngħidux lil mulej sever wisq. Ġifieri il-mulej ugwalment jikkastiga il-ħażin li nagħmlu daqs it-tajjeb li ma nagħmlux. Importanti nżommu f'moħħna wkoll ħsieb ieħor. Id-nubiet ta' ommissjoni daqs dawk ta' kummissjoni huma eżempju ħażin għall-oħrajn, speċjalment meta jsiru qudiemhom. Tagħmel ħsara kbira inti meta tagħmel dnub ta' kummissjoni, mhux hekk? Jekk uliedek jarawk tiżni jew f'adulteru jew kollegi tiegħek jarawk tisraq. Eżempju ħażin. Daqstant ieħor tagħmlu eżempju ħażin meta tagħmlu dnub ta' ommissjoni. Meta wliedek jarawk titraskura t-talb, ma tattendix kif suppost. U l-affarijiet l-oħra li suppost tagħmel int ma tagħmilhomx, jew kollegi tiegħek. L-istess. L-eżempju ikaxka u nagħmlu ħsara kbira anke b'daw it-tip ta' dnubiet. Mela, x'għandha tkun l-attitudni tagħna jew l-atteġġament tagħna lejn id-dnubiet ta' ommissjoni, okay? Kif ħaniddiljaw magħhom għax importanti mhux biss li nikxfuhom, niddeskrivuhom imma niddiljaw magħhom. Ovvjament, għandha tkun l-istess attitudni
li aħna għandu jkollna lejn nubiet ta' kummissjoni l-istess. U ħanajdilkom x'għandha tkun. Jiġifieri dan li ħad isemgħu dan nistgħu napplikawh meta aħna niġu biex niddiljaw mad-dnub u x'inhu, però anke b'mod speċjali mad-dnub u mad-dnubiet ta' ommissjoni. L-ewwel nett tinsix huwa Alla fil-kelma tiegħu mhux int jew raġunar ta' moħħok jew is-soċjetà li jiddetermina x'inhu id-dnub u x'mhux id-dnub. Jekk Alla f'kelmtu iqis dnub in-nuqqas ta' obbedjenza tiegħek filli ma tagħmilx it-tajjeb li hu mitlub minnek, tajtx u hija għalija di mhix ħażin tibqa' għaddejja. Alla jgħidilna u jiddetermina x'inhu dnub l-ewwel waħda. Irrikonoxxi li dnubiet ta' ommissjoni tiegħek huma dak li huma dnubiet. Tippruvax iċċekkinhom billi toqgħod tilab bil-kliem, taf kemm nies jippruvaw iduru jużaw kliem u termini biex inaqsu l-gravità tagħhom minn hawn minn hemm u jaħarbu minnha, jawġu l-verità, id-dnub se jaħlu dnub. Kif isejjaħlu Alla. All right? It-tielet, id-dnubiet ta' ommissjoni affaċċjhom. Tippruvax taħbihom, tagħtihom jew tħares x'imkien ieħor, kif jagħmlu xi wħud meta jiġu iċċimbwiċ ma' dnub ta' ommissjoni jħarsu ma jmix qed nidaj, ma jmix qed naqleb għall-mara, ħares x'imkien ieħor, affaċċjhom. Lanqas tipprova tgħaljena lilek innifsek b'ħafna xogħol tal-mulej u attività għax forsi b'daqshekk ħajisparixxi, ħajintnesa, b'xi mod. Kwalinkwa dnub mhux affaċċjat mhux talli ma jisparixxix, nafu għadin, imma bħal marda serja li ma tieħux sieba tigrava. Affaċċhom, toqgħodx tiskużhom, tippruvax tiddefendi lilek innifsek u tiġġustifikhom. Dnib ta' imma taf xiex jiena dajjef. Jien mhux tad-demmu l-laħam u Alla jefhimni. U x'qed tagħmel blaqsek hija tiġġustifika l-emil tiegħek, l-emil midneb tiegħek. La darba tiġi wiċċ ma' dnub, anka dnub ta' ommissjoni, erfa' responsabilità tiegħu int. Tweħħilx f'żewġek, f'martek, fix-xitan, fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja, int u jien responsabbli ta' dnub tagħna u ħadd ħliefna. Italmuha din, int terfa' responsabilità ta' dnubek, kif dejjem jgħidu kemm xi ħaġa li nistgħu aħna nikklejmjaw li tagħna, ħaġa waħda biss. Fil-ħajja kollha dnubna, dak biss tiegħek. Mela allura erfa' responsabilità tiegħek. Tagħmel ebda kompromess miegħu. Taċċettaħx f'ħajtek, tagħmilx ħbieb miegħu, tajtx m'hemmx tagħmel, jien hekk magħmul issa, dak il-karattru tiegħi ta' dik iċ-ċirkostanza tiegħi ta' hekk tagħmel, hekk nagħmel. Taċċettaħ f'ħajja tiegħek. Tibda tgħix bih miexi miegħek, qatt taċċettaħ. Id-dnub kull fejn tintaqa' miegħu u x'inhu iġġilidlu u qaċtu bla ħniena, bla kompromess. Ma' dnub id-dilja illum mhux tipposponi, veru ta' sa xi darba nibda nagħmel hekk, xi darba nibda nagħmel hekk. Meta ma tobdix illum u tajt ħa tobdi għada, taf x'qed tajt? Li ma tridx tobdi llum. Kettajt jien għada ħanobdiet tal-mulej, taf x'qed tajlu? Illum ma rridx nobdik. Illum id-dnub id-dilja miegħu. Mur bid-dnubietek, naħseb nafu għal-koll, huma x'inhuma huma kbar kemm huma kbar għand Kristu u għand ħadd ħliefu u jitolb biex ikunu li jeħilsek mill-ħtija tal-kundanna tagħhom. Indem billi titlob maħfra kif ħafna drabi nagħmlu ta' dak li inti suppost għamilt u m'għamilx, però mhux biss għax hawnhekk ħafna jiżbaljaw meta jindmu, iddeċidi wkoll li ħatibdel il-kondotta tiegħek. Kemm il-darba aħna nitolbu maħfra, nindmu b'mod jaħasra ħażin. Qed titlob il-Alla maħfra mulej aħfirli, għandu l-eżempju tat-tal, għax minix qed nitlob kuljum.
F'dak in-nifs inti ġo moħħok qed tgħid ukoll u qed ngħidlek li issa nibda nitlob kuljum. Mhux imbagħad terġa' tibqa' kif int, dik x'indima hi. Dik indima ta' parsi. Meta titlob maħfra fl-istess nifs qed tgħid li ħatibdel l-imġiba tiegħek. L-idea li l-maħfra ġieli nisimgħu pritki hija biss tibdil tal-moħħ żbaljata. Mhix biss, hija tibdil ta' attitudni ta' mġiba, mela biss. All right, fimt indunajtu bdilt il-ħsieb. Le, indem billi tibdel l-emil. Inkella m'għandinx, tista' mhux iddum paċ qudiem il-mulej. Importanti din nifhmu għal-aħwa. Indem mid-nubiet anka ta' ommissjoni b'dan il-mod. Stqarrhom u ddeċidi li ħadd tbiddel l-aġir tiegħek. Fuq kollox isar u għix fuq l-allert, attenta, għal dak it-tajjeb li inti m'intix qed tagħmel. U itlob għall-qawwa biex Alla jagħtik il-qawwa ħalli inti iwa tobdi u tagħmel it-tajjeb li inti mitlub minnek li tagħmel. Jekk tridu tavvanzaw il qudiem spiritwalment bħala Kristjani u ma tibqgħux ikkakmati fejn qegħdin għax hija ħasra li hawn ħafna jattendu laqgħat bħal dawn ġimgħa wara ġimgħa, xahar wara xahar, jisemgħu pritki tajbin, jitalmu dutrini ġodda u tajjeb, però ħajja tagħhom qabbil għallum ma kif kienet senilu u għajd li x'differenza tara fl-attitudni. Saqsi l-żwieġhom, l-uliedhom u għajdilhom x'differenza taraw fil-mama, fil-papa, f'żewġek, f'martek, saqsi l-kollegi x'differenza tara illum minn sentej ilu. Dispjaċir ġieli ma jgħidulek ma tantx nara differenza. Mela aħna ma rridux nibqgħu ikkakmati Kristjani fossilizzati hekk wifqin le rridu navvanzaw. Alright, rridu navvanzaw il-qudiem. U jekk irridu navvanzaw il-qudiem jeħtieġ tibdew tevitaw id-nubiet ta' ommissjoni daqskemm tevitaw id-nubiet ta' kommissjoni. It-tnejn, jekk trid timxi l-qudiem daħħalha f'moħħok jien rid nevita żewġ tipi ta' nubiet. Il-Kristjan matur mhuwiex kuntent illi darba min jaf meta rċieva l-imħabba t'Alla. Mhux biżżejjed għalih. Tgħallem li l-imħabba lejn Alla irrid iħobbu lura. Irrid iħobbu lura, jrid jirritornalu dik l-imħabba li jurċieva. U tgħallem ukoll li l-imħabba jurielu lil Alla mhux bil-paroli jew bl-emozzjonijiet. Ġesu x'qalilna? Tafu x'qalilna? Min iħobbni x'jagħmel jobdi l-kmandamenti tiegħu. Milux ħabib kbir tiegħi għalli ma kif inkun naf jekk kienx inħobbu verament il-mulej. Taf kif ħankun naf u x'veru qed inħobbu. Ara x'qed tobdih hija. Sek. Ara u x'qed tobdih. Ara u x'qed tobdi, dak li qed jikmandak. Dik it-test mhux tħoss, all right, mhux tħoss jew x'qed tgħid jew qed jgħidlek l-oħrajn int. Ara x'qed tobdih. Il-Kristjan matur jobod kull diżubbidjenza, kull tip ta' diżubbidjenza. Għaliex l-ubbidjenza ħadha bis-serjetà. Għalhekk ix-xewqa tal-Kristjan maturu li jobdi dejjem lil Alla. Mhux biss meta Alla jikmandah la tagħmilx, irid jobdi, imma anke meta Alla jikmandah għamel. Il-Kristjan matur irid jobdi dejjem. U mhux biss għax jibża dan. Alright, jibżax mhux ħajobdi jagħmel id-dnub, mhux dik il-biża. Alright, jew mhux ħajobdi lil Alla biex jimmerita, alright, xi premju, imma jobdi għaliex imqanqal mill-imħabba. Għax inħobb irid nobdi. U għax inħobb irid nobdi l-Alla dejjem. U għall-ebda raġuni oħra. Ejjew ma nkunux nies li nixbħu l-qassis jew l-levita fil-parabola tas-Samaritan illi jraw il-bżonn u x'għamlu xejn. Qasmu naħa l-oħra. Ma għamlu xejn. Rajt imma aktar xejn nkunu nixbħu s-Samaritan it-tajjeb li ra l-bżonn, rax kien it-tajjeb li nissu jagħmel u għamlu. Ħalli ma nikkuntentawx ngħixu ħajja niskansaw biss il-ħażin. Aw ħafnek ħajjithom bħala Kristjani ffokata li hija tajjeb li ma jagħmilx dnubiet ta' kummissjoni. Ma mhux biss ejjew nitalmu wkoll ngħixu ħajja ewer konsapevoli li rridu nevitaw id-dnubiet
ta' kummissjoni. Nixbħu l-Sidna Ġesu li dwaru naqraw ħafna, imma dwar naqraw għadda jagħmel it-tajjeb. Ara x'eżempju għandna. Nixbħuh il-Sidna ngħaddu mhux biss ma nagħmlux il-ħażin, ngħaddu nagħmlu it-tajjeb. L-aħwa l-messaġġ tal-lum wieħed ċar naħsebu sempliċi biex nifhmuh. Sempliċi biex tifhmu, però kif għedtilkom fil-bidu huwa messaġġ sfidanti u mhux ħafna lesti jilqgħuh. Għaliex li taċċetta li jekk ma tagħmilx it-tajjeb li taf li tagħmel bnub jibsa. Dal-messaġġ ma natax biex jiskoraġġikom. All right? Veru, ħajkun hawn min li jiġi mixli u ħajinduna li fil-fatt qed jidneb wisq aktar milli kien jimmaġina. Ġieli jintqgħid ma' xi ħadd u tkun qed titkellem għalek mhux daqshekk midimba jew midneb u tinduna ma fehmx għadu dan għalih dnub huwa l-ħażin. U forsi wara llum min għandu l-kuxjenza naqa' waħda sensittiva ħajnduna x'alla ħajxlih. Inti qed tidneb wisq aktar milli kont immaġina għaliex m'intix qed tagħmel u m'intix qed tobdi dawk il-ħafna kmandi li jien qed nobdik. Però da mhux biex jiskoraġġina. Aħna kien ħarsu lejn dat nubiet żgur ħaniddispraw. Għax dat nubiet ħajdalmunna ħajjitna. Imma aħna ma nħarsux lejhom biss. Aħna nħarsu lejn Kristu. Ukoll u nafu li suwed kemm huwa suwed nubietna kbar jiżdiedu kemm jiżdiedu aħna nistgħu nħarsu lejn Kristu. Nistgħu mmorru f'riġlej is-salib, nistgħu nagħtuhomlu u jista' jnaddafna bihom permezz ta' demmu. Jiġifieri ħalli ma jkun hawn ħadd li messaġġ bħal dan jiskoraġġih. Ċertament dal-messaġġ qis li ma jkun hawn ħadd li jħossu ikkundannat li mhux qed jagħmel it-tajjeb li jmissu jagħmel meta ġenwinament dan ma jistax jagħmel. Okay, mela. Jekk inti taf qiegħed f'sodda 104 deni bil-kemm għajnejk tiflaħhom miftuħin ma naħsibx ħadd tagħmel dnub jekk iċempillek xi ħadd jgħidlek isma' ġej il-lejla l-Bible study jew service ta' qima verew li m'għandekx għalfejn tagħmel ħażin jew xi ħadd iċempillek isma' wassalni karozza tiegħek bil-ħsara. Hekk jew mhux hekk. Mela. Jekk ġenwinament u enfasi fuq ġenwinament u aħna nafu ma tistax inti tobdi ċertament m'intix ħatkun ħati jew ħatja. Okay? It-tajjeb li taf li missek tagħmel u li kapaċi tagħmel. U ma tagħmlux huwa dnub. Dal-messaġġ twassal lilna llum biex jiffurmalna aktar il-kuxjenza tagħna u jagħmilha aktar intjun mal-verità tal-kelma tagħna. Billi jagħtina stampa aktar ċara u sħiħa ta' dnub. All right? Għad taħna muħajkonna u dina f'muħa tajjeb. Kemm indumu fuq din l-art, għad maħna ħanaraw id-dnub verament kif inhu. Alla ħares, ġennu. Għarajt nitġennu. Però irridu dejjem inżidu l-vista tagħna u naraw aktar kif inhu għal-ħażen li hu. U llum dal-messaġġ Alla jservi biex aħna nieħdu veduta ikbar, usa, iktar reali ta' x'inhu dnub milli forsi kellna qabel. Il-kuxjenza ta' ħafna minna nittama tkun attiva meta nagħmlu dnub ta' kummissjoni vera u tixlik, gdibt, srat. Però tkun rieqda ħafna drabi meta nagħmlu dnub ta' ommissjoni. U jalla il-messaġġ tal-lum iservi biex iqajjem u jifforma dik il-kuxjenza tagħna ħalli tibda tixlina ugwalment sew meta nagħmlu dnubiet ta' kummissjoni u daqstanti oħra meta nagħmlu dnubiet ta' ommissjoni. Tal-messaġġ illumina tagħna biex kull darba nersqu lejn Alla u nitolbuh maħfra qabel l-ikla tal-mulej, qabel torqdu jew f'xi mumenti oħra, ma naħsbux biss fuq dawk id-dnubiet ta' kummissjoni. Imma ngħidu kif qal l-Arċisqof Protestant Irlandiż James Asher kif kien ħajmut fl-aħħar ftit ħin, aħfirli mulej, aħfirli d-dnubiet kollha. Speċjalment id-dnubiet ta' ommissjoni. Ejju nitalmuha dit-talba. Aħfirli mulej, aħfirli d-dnubiet kollha, speċjalment id-dnubiet ta' ommissjoni. Dan il-messaġġ ingħatanna biex u Alla qajjimna mill-ħedla spiritwali, mill-apatija li jista' nkunu waqajna fiha.
faċli naqgħu f'ħedla. Nibdew għaddejjin dejjem l-istess fil-ħajja spiritwali. Dejjem għaddejjin biex qed nagħmlu dnubiet, għaddejjin hekk, linja sħiħa. Naf suppost mhux qed nagħmel u mhux qed nagħmlu. Alright, jalla llum inqumu minn hemm, nqumu mill-ħedla spiritwali u niddeċiedu li rridu nieħdu l-Alla b'aktar serjetà u nobduh mhux biss meta jekk mandana tagħmilx, imma anke meta jekk mandana għamel. Mela, nikkonkludu illi dnub għadnu ksur tal-liġi, diżubbidjenza. U kull diżubbidjenza huwa dnub. L-aħwa Alla urina f'kelmtu, alright, mhux biss il-ħażen li ma jridniex nagħmlu u li rridna nevitaw, imma urina wkoll b'mod ċar it-tajjeb li jistenna minna. Urik, jgħidilna l-profeta Mikeja f'kapitlu 6 vers 8, urik o bniedem Alla x'inhu t-tajjeb u x'jitlob minnek il-mulej. Urik, urina. Però mhux biżżejjed li tkun taf it-tajjeb li jmissek tagħmel, qas li taqbel miegħu trid poġġih fil-prattika, trid tobdi. Azzjoni, mhux paroli. Mela ħalli kull wieħed waħda minna jpoġġi dil-mistoqsija llum lilu nnifsu. X'inhu dak it-tajjeb li jmissni nagħmel u li nista' nagħmel imma minix qed nagħmlu. Poġġu għalkom infuskom. X'inhu? M'hemmx għalfejn 20 ħaġa, imma x'inhu huwa? Suppost qed nagħmlu. Nista' nagħmlu imma minix qed nagħmlu. U tweġiba ħudu ħsieb illi meta taslu għaliha tirranġaw ukoll is-sitwazzjoni u tibdew tobdu dak li kmandakom. Faċli? Lanqas xejn mhu faċli. Possibbli? Ċertament. Ċertament li possibbli nobdu u nobdu dejjem. L-isforzi tagħna, l-isforzi ġieli tqanżieħ tagħna kontinwu, mhux biss, il-grazzja tagħna, il-qawwa tagħna, li ttina l-kapaċità u s-saħħa, saħħinna r-rieda u l-imġiba tagħna tbiddililna. Hija. Mhux faċli, però possibbli wkoll. Ejjew naspiraw għal ħajja ogħla. All right? Ejjew naspiraw għal ħajja eqdes milli dak li qegħdin ngħixu. Ejjew nagħmlu l-kliem li nsibu fl-ewwel Petru, kapitlu 3:11, il-mottu li jirregolanna ħajjitna. Isimgħu. Motto tajjeb da biex tgħix ħajtek bih. Ħanwarbu mill-ħażen u nagħmlu t-tajjeb. Mhux li kien tikbuha fuq moħħkom fuq dawk ta' għajnejkom u ngħixu biha. Għaliex dan għandu jkun il-motto li jmexxina. Ħanwarbu mill-ħażen u ħanagħmlu t-tajjeb. Qabel ma nagħlaq nixtieq nagħmel appell qasir. Kelma qasira ħafna. Il-xi wħud li forsi ilhom fostna hawn. Illi ilhom jissemgħu l-aħbarijiet tajba. Ġimgħa wara ġimgħa ilek tisma' inti l-Evanġelu, ilek tisma' s-sejħa talla, veritajiet dwar Kristu, dwar is-sagrifiċċju tiegħu, dwar id-dnub, dwar x'qed joffrilek, dwar il-grazzja tiegħu u għadek ma bdejtx. U inti għadek ma rispondejtx. Fi Ġwanni kapitlu 16 naqraw li meta jiġi l-Ispiritu Santu, waħda mill-affarijiet u li jixli lill-bnedmin bid-dnub. Ġieli smajtuha. Li ma huwa dak id-dnub speċjali li jikxfilhom. Id-dnub tal-adulteru, id-dnub tas-ser, id-dnub tas-sokor, jew xi dnub ta' kummissjoni ieħor. Le. Jikxfilhom dnub u jakkużhom bid-dnub ta' ommissjoni. Għaliex m'emmintux fija. Jekk kien forsi persuna li lek tisma' l-aħbarijiet tajba u l-messaġġ u għadek ma ddorx lejn il-mulej bindiema sinċiera. Nista' inħeġġek u ninkoraġġik biex iddur lejh illum. Din hija l-ħaġa tajba li taf li missek tagħmel, li temmen fil-mulej Ġesu, li tagħtih nubietek kollha u tirċievi minn għandu t-tjubija tiegħu. Taf li din hija l-ħaġa tajba li inti missek tagħmel. U jekk ma tagħmilix qed tagħmel dnub. Qed tagħmel dnub. Għalhekk il-kmand għaliku obdi. Obdi mill-aktar fis, tibqax iġġib skużi, tibqax tipposponi għall-għada mobdi llum. Obdi issa u tara kif tgħix. Ejjew nbaxxu rasna u resqu tal-bit tagħna lejn il-mulej.
was blind, but now